L-istabilità politika u soċjali ta' pajjiżna huma l-ingredjenti li qed jagħmluna fost l-aktar attrajenti fid-dinja biex in-negozji jinvestu u jkabbru l-operat tagħhom. Dan kien is-sentiment espress waqt l-aħħar laqgħa tal-Kumitat Parlamentari dwar l-affarijiet ekonomiċi u finanzjarji l-erba' fejn ħadu sehem uffiċjali tal-kumpanija EY. Matul il-laqgħa, intqal kif bħalissa Malta hi fost l-aktar infittxija mill-investituri barrani grazzi wkoll għal rati baxxi ta' taxxa li jeżistu. Ir-rappreżentanti tal-EY, il-kumpanija li riċentament ukoll ippubblikat studju li tesponi s-suċċess ta' Malta f'dan ir-rigward, qalu li minn barra t-taxxa korporattiva li ħallsu n-negozji, il-barranini ħarsu wkoll lejn in-nuqqas ta' taxxi personali li mhumiex imposti fuq il-ħaddiema. Taxxa wkoll mhux biss il-kumpaniji, imma anke wkoll personali, and I think that's one thing to bear in mind. In-nies personali ħallsu t-taxxa. Malta is attractive and potentially can be made more attractive. Jekk taqraw l-artikli fl-Ingilterra temperature tiġri bħalissa, it's all fuq in-nies qed jitkellmu u x'jinkwitom in-nies bħalissa pereżempju f'ċertu pajjiżi. It's inheritance tax, wealth tax, mhux biss corporate tax biss, il-biża' li tintlaqa xi ħaġa iktar. L-hekk imsejħa taxxi soċjali jirreferu għal fatt li f'Malta m'għandniex taxxi żejda fuq l-iskart, fuq il-parkeġġi, il-proprjetà, tal-kunsill u tal-wirt, fost l-oħrajn li f'pajjiżi oħrajn huma imposti. Ir-rappreżentanti tal-EY tennew li dan ukoll qed jgħin biex Malta tkun għażla ewlenija għal ħaddiema minn postijiet oħrajn fl-Ewropa. Dan wassal ukoll kif ħareġ mill-istħarriġ tal-EY li 79% tal-investituri barranin jaraw lil Malta aktar attrajenti żieda ta' 25% fuq is-sena ta' qabel. Aktar minn hekk, pajjiżna wkoll qed jattira lil dawk li minn barra n-negozji jagħmlu lill-artna ir-residenza permanenti tagħhom, kif espress ukoll f'artiklu tat-Times ta' Londra fl-aħħar jiem.